Dr. Id-Direttriċi għas-Sigurtà fit-Toroq ta' Transport Malta saħqet li l-bżonn ta' reviżjoni tal-kodiċi tat-triq kien urġenti biex dan jirrifletti r-realtajiet tal-lum. F'intervista mal-gazzetta Kullħadd fl-aħħar ħarġa tagħha qalet li l-kodiċi ġdid magħruf bħala l-Malta Code li tnieda f'Lulju li għadda jagħti gwida ċara u prattika lis-sewwieqa b'enfasi fuq id-dixxilpina u l-perikli minn devjazzjoni fl-attenzjoni bħal meta jintuża l-mowbajl waqt is-sewqan jew meta jsir sewqan b'veloċità eċċessiva. Qalet li għall-ewwel darba dan id-dokument nazzjonali qed jinkorpora regoli għal mezzi ta' mobilità alternattiva bħal scooters u pedelecs biex dawn ikunu integrati fit-toroq b'mod aktar siguru regolat. Fih ukoll dispożizzjonijiet dettaljati dwar is-sigurtà fosthom l-użu obbligatorju taċ-ċinturin tas-sigurtà fil-karozzi u l-ilbies ta' elmu adattat fuq muturi scooters u pedelecs. Li kompli tajt il-kodiċi li hu disponibbli mis-sit ta' Transport Malta jinkludi illustrazzjonijiet edukattivi ta' tabelli u sinjali ta' traffiku kif ukoll tarif dwar ir-rwol tagħhom fit-toroq. Fl-istess ħin jenfasizza l-valuri ta' rispett, kooperazzjoni u sens ċiviku bejn dawn kollha li jagħmlu użu minn infrastruttura fit-trasport. Mat-tnedija ta' dan il-kodiċi introduċejna wkoll il-kampanja edukattiva ħsiba darbtejn li għandha lan li tqajjem kuxjenza pubblika u ssaħħaħ il-ħsieb kritiku fid-deċiżjonijiet li nieħdu kuljum waqt li nivvjaġġaw, spjegat id-Direttura s-Sigurtà fit-Toroq fih dan l-awtorità responsabbli.